وارتيهم والفرج كالقلوب هنا لينا وفي اسمك اهلسنا من الحسارة اللي جربنا في ذنوب تخلصني شمولي فوق لمودي ينسى لحكيها توليدك ضعيفي ونضفنا متبايع كروحنا صابيش نعيشو هالديم صافي. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. L-għodwa tajba l-kulħadd. Se nofru l-quddiesa għal-Roħ Marija Mizzi u Giuseppa Xkembri. Illum il-Vanġelu jitratta fuq it-talb u tagħna garanzija Ġesu. Fitxu issibu, ħabtu jiftħulkom. U fl-ewwel qari jiena nara waħda mill-isbaħ talbiet li għandna fl-Antik Testament. Ester kienet tfajla u ridet issalva lill-poplu tagħha. U marret quddiem il-mulej titolbu. Verament talb sabiħ. U ma qadix tfittex ktieb biex titlob li kellha f'qalba għalitulu l-mulej dak it-talb tferra qalbek fil-qalb tal-Alla. Ejjew nagħtu kasa l-ewwel qari. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dan is-sakrifiċċju tal-quddiesa kif jixraq. Int taħnina bla tarf mulej ħniena. Int li tisma' il-karba tagħna Kristu ħniena. Int li tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubietna iwassalna l-ħajja ta' dejjem nitolbu. Għamel mulej li ħsiebna jkun dejjem f'dak li jusewwa. Ħanamluh bil-ħeġġa ta' qalbna biex aħna li mingħajrek maħna xejn iseħħilna ngħixu kif jogħġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Ester. Is-Sultana Ester qabada biża' għall-mewt u fittxet il-ken tal-mulej. Imbagħad talbet lill-mulej Alla ta' Iżrael u qaltlu: Mulejja, inti waħdek is-Sultan tagħna, għenni għax jien waħdi u m'għandi ebda ken ieħor ħliefek u bħalissa għaddejja minn periklu kbir. Sa minn tkun fi ħdan il-familja ta' missirijieti jien kont nisma' li int mulej għażilt lill-Iżrael minn fost il-ġnus kollha u l-missirijietna minn fost l-antenati tagħhom biex ikunu l-wirt tiegħek għal dejjem u għamilt magħhom skont ma wetthom. Ftakar fina mulej, uri ruħek fi żmien il-hemm tagħna u qawwili qalbi, sultan fuq l-allat u setan fuq kull seta. Għed li kliem f'waqtu fuq fommi għal quddiem liljun u dawwarlu qalbu u imlijielu b'mibeda għal dak li ħada kontra tagħna biex isib tmiemu u kull min jaħsibha bħalu. Iżda lilna eħlisna bil-qawwa ta' jdejk u għenni lili li jien waħdi u ma għandi lil ħadd ħliefek mulej. Il-kelma tal-mulej. Meta sejjaħtlek int weġibtni. Meta sejjaħtlek int weġibtni. Irrodlok ħajr mulej b'qalbi kollha għaliex int smajt kliem fommi. Quddiem l-artal irrid nannilek, b'wiċċi fl-art ninxteħed quddiem is-santwarju tiegħek. Meta sejjaħtlek int weġibtni. Inrodlok ħajr għat-tieba u l-fedelda tiegħek għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int weġibtni, kattarli l-qawwa f'ruħi.
متى سيحتلك إنت وجبتني اللمنياتيك السلفاني المولاي زوم كنتو مياي التيباتيك مولاي تبقى على ديم لا تطلعش أميل إيديك متى سيحتلك إنت وجبتني جلوريا وتفهير لي لكريستو اخلق فيا قلب صافية والله رد لي لينا السلفاتسيوني تيك جلوريا وتفهير لي لكريستو كل من يطلب يعلى المولاي معكم قريم الإفانجيليو skont San Matteo. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: itolbu u jingħatalkom, fittxu u ssibu, ħabtu u jiftħulkom. Għax kull min jitlob jaqla, min ifittex isib u min iħabbat jiftħulu. Minu dak il-bniedem fostkom li jekk ibnu jitolbu biċċa ħobs sejjer jagħtih ġebla, jew jekk jitolbu ħuta sejjer jagħtih serb, u mela jekk intom nies ħżiena bħalkom tafu tagħtu lil uliedkom ħwejjeġ tajba, kemm aktar missierkom li hu fis-smewwiet jagħti ħwejjeġ tajba lil min jitlobhomlu. Mela dak kollu li tridu lil bnedmin jagħmlu lilkom, għamluh ukoll intom lilhom, għax din hi l-liġi u l-profeti. Il-kelma tal-mulej. Għandkom paċenzja tisimgħu storja qasira? Mela jien nirċievi rivista Amerikana jisimha National Catholic Register. Sintendi bħalissa qed nirċivija xi 3 xhur wara ta'. U l-ġimgħa l-oħra rċivejta. U kien hemm storja tant laqtitni u fl-istess ħin tant ikkunslajt ruħi. Mela, il-ġeneral dak qegħdin fil-gwerra l-oħra, fil-gwerra. Il-ġeneral Ġermaniż ta' qalbu kifra li kien jieħu ħsieb il-concentration camp ta' Auschwitz. X'inhu concentration camp? Ħabs kbir. Il-ġeneral qatel kif jgħidu fuq 5 miljun ludi biss. Dak se kien ħarqu fil-fran jekk meta tgħaddi l-pandemija kif jkollkom ċans tmorru Polonja morru u morru Auschwitz fejn anke ġie maqtul Padre Massimiliano Kolbe, iva. U jiġifieri dan m'hemmx x'ma'milx, mhux x'għamel x'ma'milx. Qalbu ħażina, ma jagħtik każ ta' ħadd, in-nies qishom dubbien. Il-gwerra il-Ġermaniżi rilfuha u sentejn wara bdew isibu dawk kollha li jagħmlu daw id-delitti, anke dal-ġeneral minn għalija ġeneral Hess. U għaddewhom ġuri f'post jismu Nuremberg. Kienu xi 30 jew iktar, fosthom dal-ġeneral. U kienu l-aqwa imħalfin tad-dinja bix-xhieda, eċċetera. U ħafna minnhom ġew kondannati għal mewt. Anke dan ġie kondannat għal mewt. Mela l-ġustizzja umana hekk qateta. Dal-ġeneral xin kien fiċ-ċella waħdu u kien fiċ-ċella fejn kien ukoll Massimiliano Kolbe. Beda jaħseb għax il-moħħ jerġa' jiftakar x'waħda din x'għamilt f'ħajti. X'waħda din. U dawk il-qtil li qatel dew ġoh moħħu. Anzi, il-mulej taħ grazzja. Għax ftakar li jew kien kattolku bħali u bħalek,
Meta kien żgħir, kien familja tajba Ġermaniża. Hija mela dan, qalbu kif xrafet. Iva dan, kif għama. U beda jaħseb. Ara daqsxejn jien, kelli tant grazzi meta kont ħadni żagħżugħ mbagħad kif mort mal-kurrent biex ma ntawwalix. Għamel ħaġa li ħadd ma stenna li jagħmilha. Ġibuli qassejs. Tant li bdew jgħidu possibbli dan? Dal-bniedem ħażejn ħajjarranġa malla. Il-min trid. Darba ġew wieħed Ġeżwita mill-Polonja jitlobni għal priġunieri. Jien ma tajtx kasu. Imma illum ninnota li dak kien għaddejs, mur jgħidu li jiġi. Biex issibu tal-Ġeżwita iż-żmien qed jagħmel jgħalquhom ġeneralment fis-sitta ta' filgħodu. Iż-żmien qed jagħmel. U bdew ifittxu l-awwelin. U jsibu dal-Ġeżwita f'laqgħa kienu diġà bdew isiru l-laqgħat tal-ħniena divina. Għax Suor Fawstina kienet bdiet daw il-prayer groups. U jsibu dal-Ġeżwita qiegħed ma' ħafna nies jitolbu għax jitolbu għal konverżjoni tal-Mitimbejn. Issa fader, issa għax hemm wieħed irid jirranġa mal-mulej. Dul tħalla kollox dan. Mar, ar, ħafirlu d-nubietu kollha. U qal, il-ġustizzja umana ikkundannatni, imma l-ħniena divina ħafrit li. U bdiet fil-paċi malla. It-talb ma jistamax, altru, bil-wieqfa. Ħuti Jeżiż, ejjew nitolbu l-Mulej Alla tagħna biex jagħtina l-grazzja anke matul dan iż-żmien tar-Randan li aħna nitolbu għal konverżjoni tal-Mitimbejn ħutna. Għal missjonarji, għal predikaturi u għal konfessuri kollha nitolbu. Għal Papa, għall iskwijiet għas-saċerdoti biex inti Mulej iżommhom dejjem taħt il-ħarsien tiegħek nitolbu. Għal dak li tbedu għal naġit mitlufa, jaħnidulhom mitlufa ma aktarx li jkunu mxerdin l-ewwel hemm biex inti Mulej treġġaħħom lura lejk nitolbu. Għall-agonizzanti biex inti Mulej tagħtihom mewta tajba. Għalina l-koll, żgur kulħadd għandu xi grazzja li jixtieq jitlob il-Madonna biex int permezz ta' Marija taqlaħna dak li neħtieġu nitolbu. Nżidu xi talba personali. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna.
Safina mulej Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej għati widen għat-talbum li tagħna, ilqa l-offerta li qed nagħmlulek u reġġa' lura lejk il-qlub tagħna l-koll bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħar lil mulej Alla tagħna. Kemmu sewwa, kemmu xieraq tassew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Kemmu tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajja. Int mulej għas-saħħa ta' wliedek waqt tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom dan iż-żmien tar-randan biex fih ifittxu jinħasslu u jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li iżjed jintrabtu mal-ġid tas-sema. Ejjew għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek osanna fl-ola tas-smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej osanna fl-ola tas-smewwiet. Isimgħu din it-talba Ewkaristika kemm fija kliem sabiħ. Missier ħanin, int li taħkem fuq kull seta, aħna nberkuk bibnek Ġesu Kristu Sidna li ġa fostna f'ismek. Kristu huwa l-kelma li bija l-bnedmin isalvaw. Kristu huwa lejt li jintagħti li mitinbin. Kristu huwa triq li minna jaslinna s-slim tiegħek. U Alla Missier tagħna l-koll, meta aħna tbedna minnek inti raġġajtna għandek permezz ta' Ġesu Kristu ibnek li tajtu għal-mewt biex aħna insiru ħbieb ta' Alla u nħobbu l-xulxin. Għalhekk aħna niċċelebraw il-ħbiberija miegħek li hija Kristu għalina, nitolbuk biex tqaddes bil-barka tal-Ispirtu tiegħek daw l-offerti aħna u qegħdin nagħmlu dak li ordnalna ibnek. U meta wasal biex jagħti ħajtu ħajsalvana waqt li kien fuq il-mejda mal-apostli tiegħu ħafideħ il-ħobs, radlek il-ħajr bierek qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal ħudu kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll f'dak il-lejl ħal-kalċi waqt li xandar il-ħnina tiegħek taħli d-dixxipli tiegħu u qal ħudu biex orbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħek. Dan hu il-misteru tal-fidi. Salvana jien. Mulej Alla tagħna, ibnek ħallilna dan ir-ran ta' mħabbtek l-Ewkaristija. Għalhekk aħna qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-mewt u l-qawmien tiegħu għall-ħajja, nofrulek dak li inti stess tajtna, is-sakrifiċċju tal-ħbiberija sħiħa tagħna miegħek. Missier Qaddis nitolbuk il-qana l-kol ma' ibnek u b'din it-qarbina li se nagħmlu għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek ħajbiet minn fostna kull ma jifridna. U jibżomna f'xirka waħda mal-Papa Franġisku u mal-Isqof tagħna Anton, mal-iskwiet kollha mas-saċerdoti u l-poplu tiegħek kollu. Għamel li l-Knisja tiegħek tkun għal bnedmin kollha sinjal ta' għaqda u għajn ta' slim. Kif ġbartna għaw madwar il-mejda ta' ibnek frabta ta' mħabba, mal-Verġni Mqazza Marijom Malla ma' San Ġusepp u mal-qaddisin kollha, hekk iġbor il-bnedmin ta' kull sura u ta' kull xorta, ta' kull ġens u ta' kull ilsien biex jissieħbu flimkien f'għaqda sħiħa bejniethom madwar l-art tal-imqaddes il-mejda tiegħek ta' dejjem f'dinja ġdida fejn tiddi l-milja ta' slim mal-erwieħ ta' Ħutna, Marija Mizzi u Giuseppa Xkembri u l-erwieħ tal-qrabat tagħna. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem.
Waqt li kont ngħidilkom l-istorja, ftakart f'sentenza ta' San Tomas. Għax naħseb anki intom, kif? Daqshekk dnubiet, hekk jinħasslu f'sekonda. Feqrara, San Tomas jgħid, għax qatra dem ta' Kristu, qatra li xerret fuq is-salib, kapaċi taħsel id-dnubiet tad-dinja kollha. Kollha. U għalhekk talabna Ġesu biex fil-missierna nitolbu għal kulħadd, mhux għalija u għalik, għal kulħadd, flimkien, missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru mill-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib biex deħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa. Minn xiex? Milli ma deni nkunu ħielsa minn tnejn, mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jekk li l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarix lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi l-xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jismew lilna li se nitqarblu bihom għal ħajja ta' dejjem, ħaruf talla. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisew id-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsi u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu Ġesu, il-ħaruf talla, danu li neħi id-dnubiet tad-dinja kollha. Ħenjin dawn li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. U lej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqf. Stejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti tajtna daw il-misteri qaddisa, ġifieri l-Ewkaristija mqazza, biex issaħħaħ fina it-tiġdid tagħna li nsiru ġodda, bnedmin ġodda. Amen. Li jkunu għalina ta' fejqan għalissa u għalli ġej bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Marru għejxu fil-paċi ta' Kristu.